Hello. Xtaqti nkellem lis-sinjorina Kristina kieġ. Skużani, sinjur, is-sinjorina mhix hawn qiegħda. Sinjura, naf li Kristina ma tixtkellimni bħalissa ma jħiġbok. Anti bżonn naram, għal 5 minuti. Skużani, imma bħalissa mhix hawn qiegħda. Tibżax fil-każ xejn tiġi ngħidilha ġejt fit-tixa. Jekk jogħġbok. Għidilha ġi kellema ġerhom. Urġenti. Carmen, min hemm? Le, xejn, sinjur, ħbib ta' Kristina imma tilhom li mhix qiegħda hawnhekk. Carmen, ħallina waħedna. San kelmek ta' raġel. Nisperra li tirrispondini ta' raġel. Fejn ibiddi? Ma nafx, jien ġejt ifittex hawnhekk. Tikdeb li xejn. Naf li kienet qiegħda miegħek il-bira bil-lejl. Se nerġa' nsaqsik tal-aħħar. Fejn ibinti? Vera, sinjur, ma nafx. Il-bira konna flimkien imma minn dak il-ħin merġax rajt, għallu minn tibrova nċempilla u mux tirrispondini. Il-verità tgħidlek, sinjur. Lila katma kelbek. Din l-istorja bejni u bejn sieħbek. Għax kumma ġara li l-binti kollu tortiegħu. Jien ma għamiltilha xejn. Il-bira, il-ġilitna u telqet lem. U minn dak il-ħin merġax rajt. L-ewwel net ġa konta f'żajtek fil-għodu biex ma tersaqx lejn binti. U dak il-nhar filgħaxija kontu qegħdin flimkien. U issa jisparixxiet. U minn tajt li ma tafx fejn qiegħda. Sparixxiet. Sparixxiet, iva! Spari xippin, u ta' kollu tortijak. Għadlek mux ma' tersaqs lejn binti. Kalma, sinjur, kalma. Jek kamil tila xaħġa notlok, fint. Notlok! Le, sinjur, jasra, minn tiġtifem. Xie tridina mill-lajn, jien nħobba. Itlaq li l-barra, ja purċinella. Ura ma' tersaqs lawn, għaxi dispjaċik. L-binti Kristina ħallija, fint. Ħallija! Ġeta, għata xħal butti fej? Bela, nkellmuħ, ma nkellmuħx. Nirrispondu? Nirrispondux. Nkellmuħ, ma nkellmuħx. Nirrispondu, ma nirrispondux. Nkellmuħ. Mux tagħmel? Hello? Hello, Kristina. Hello? Aja ftit min inti, please? Ah, Chris, Jerome jien. Aja ftit, taċ mhux qed nisimgħek? Min? Jerome. Qed tismani? Jerome, bħalissa, Jerome, fakkarni ftit. Huwa jekk li ħallina miċċajt. Taf kemm inċempillek? Iva nafu, ħanajdlek qabbatni u ġeħta rasta barra minn hawn. Iva allura x'ma rispondejtux? Għax kelli ħafna aktar affarijiet importanti x'nagħmel. Fejn qiegħda? Mhux id-dar fejn tridni nkun. Għaliex qed tikdibli Kristina? Naf li mhux id-dar qiegħda. Kif taf? Għax għandi kif mort hemm jien il-fidil. Tgħid xi baqlajt ma' tfissierek. X'għamilt? Uwejja vera meta? Daqs nofsilu. Mhux tad-daħta? Ntaqbad waqt tala! Ara xamil tax insibt il-missieri ma' wiċċek. Inti miġnun. Jatlek mux ta' d-dar. U jek se tkompletitħa, għanna qtalek issa stess, fimt? Kif di ma' nitħax, mux vera tmur tfittex nid-dar il-fidil. Jek se tkompletitħa, ġifieri. Tajjeb. Ciao, Kristina. Tkun nasbek differenti ma' ħaddieħor. Għalix, ġidni nitla? Missirka t-inkwieta. Tix raqlek l-mistieri. Thank you. ċen għala għalix, nervi għandek fuq. ċe, għastan l-tomer, ċe. Għansi, nisa tajba għu l-għomenti. Mm-hmm.
Hello, Dr. Mikallef. Kontat nistennik. Wana kadawx? Iva, wahdi, xidwejja. Nalla ġejt inti tara niftit. Għadab għaftit mija jidlejla? Ġil jom għandix nix nitlef. Tafx għandak xtamilux? Kem, min stramp. Eħe, naħx għandi namil. X-soltu għajma? Le, mux x-soltu. Min id-darba situazzjoni jiktar diffiċli. Se nibatuk holiday, Ġilju. Holiday? Ix pjaċi. Importanti li tagħmel kollox kif se ngħidlek jien. Marriż balji, fimtni? Dejt ta' frarġ. Xkera. 22 sena, żgħira. Nafx kemm ħajja bil-għawa dita. Twana u pulizija mhux problema. Jgħaddi min jgħaddi ġa kellimnihom. Nismin tagħna se jkunu. Kemm inti tajjeb, Dr. Mikallef. Se tmur sqallija. Għawn għandek il-biljetti bil-list. Emmek se tiltaqa' ma' xi nies. Se jitfuk fuq titjira l-Lisbona, minn hemmhekk għar-Ruma u minn Ruma għal Krakovja, l-Polonja. L-istraġ dawra dik. Din it-tfajla trid tosfor, fehmni? Ma bżonn dal-vjaġġi kollha u l-Polonja. Se tibatun il-Hawaii jew xi Pariġi. Għalqek Ġilju, se tispiċċa ħażin ta' torra li żejjed. Sesmani zo. Sentu xi flus. Onfonk il-ftit, bassa li fider. Ġifieri restaurants, casinos, wejjeġ, parent. Se tiltaqa' ma' xi nies, ħafna minnhom irġiel. Malli tasal ir-Russja se ssib passaport ġdid jistennik. Fl-aħħar ħad tispiċċa Capo Verde u minn hemmhekk lura l-Malta. Diġà sibna kollox. Ir-Russja ħad taqbad ma' raġel. Jo, se kollu xu. Għalli fedek, fedni? U tan niskollek b'se nara fuq min. Jarfuk huma. Jiġu huma fuqek. Kull ma trittamel int li tidher. Pass pass jgħidu lek kollox huma. Hello, Principessa. Hello, Claude. Nistan kelmek? U għajja kemmet kisa. Ma fej staqsini. Ħares, ħabba l-lejla, għax. Kenosni? Ekk, ma nafx. Anka maħabba l-marja tijak, ta' għazna ħana meċa ġazina. Gail. Ġaspe għajtlek. Għafdani. Ma dikx li fej tħossu kek. Ma ta' għamlu xejn ħazin. Ta' kien ħossu għal xuxi mux tortana. Ma nistawx nitilfu ħagġa bħalli. La' għasim. Ma rriċ nitilfek imma. Ma ħsibt ħafna fuqha u ma nistax, Claude, ma nistax inkompli, jiena. Gail, ismani. Qejn intaqgħu u nitkellmuha wiċċ imwiċċ tajjebek? Le, Claude, ħajrli għax jekk niltaqgħu iktar ħansibha diffiċli mhux ħarnexxieli. Gail, għafek qed tagħmel li hekk għajt. Qejn intaqgħu nitkellmu biss inwiedek. Għalmenu jekk se nispiċċaw, jekk mhux saraw xi inqatt aktar, għalmenu jgħidli f'wiċċi. Għallin nara kalla ħar darba. U jek niddeċidu li ma nix inkoplu, kun niddeċidajna fl-imkien. Gail. Please, Gail. Ok. Nelta għaw mela. Grazzi. Għanna battek taxi, all right? Si juħra tajjeb. طيب شامله مالك لستو كلش ما تكون سيا يا ولوم يا وقت مو سيركون تشانسيفور